Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Il-ġimgħa kont qed impinġida. Tistgħu tgħinuni naħseb ftit li ma kmamar għandi npoġġi f'din id-dar. U s'issa pinġejt il-kċina, is-salott u l-kamra tas-sodda. Ejja naħsbu ftit. Jien qed naħseb fil-kamra tal-banju. Il-kamra tal-banju hija kamra veru importanti biex inżommu ruħna notfa u biex fiha nagħmlu l-bżonnijiet tagħna. Il-kamra tal-banju hija kamra privata u huwa importanti li meta nkunu f'din il-kamra nagħlqu l-bib warajna. Nunu għadu jasal lura minn ftit eżerċizzju ma' sħabu. Tgħid kif inhu għasra ħariġlu ħafna għaraq. Aħjar tinħasel Nunu ħalli tifriska u titnaddaf. Nunu qed jipprepara l-affarijiet li għandu bżonn biex jinħasel. Għandu bżonn sapuna, din meta xarraba u toroka tagħmel ir-rawa, l-isponza li jinħasel biha, xugaman biex wara li jinħasel jixxotta mill-ilma, il-ħwejjeġ ta' taħt u tibdila nadifa. Fil-kamra tal-banju, Nunu għandu toilet, sink, mera, banju u anke doċċa. F'liema minnhom irid jinħasel Nunu. Ekku biex jinħasel Nunu jrid juża jew il-banju jew id-doċċa. Illum Nunu ddeċieda li jieħu doċċa. Imma qabel jidħol jinħasel, Nunu jrid jipprepara kollox sew. Qed ilesti s-sapuna u l-isponza tal-ħasil fid-doċċa. Nunu qed ilesti wkoll dan it-tapit mal-art fid-doċċa. Dan tapit apposta nużawh biex waqt li nkunu qed ninħasslu ma niżolqux. Qed ilesti xugaman fil-viċin ukoll biex la darba jkun tlaħlaħ mis-sapun ikun jista' jixxotta malajr biex ma jħoss bart. Għandi bżonkom tgħinuni ftit. Irridkom tgħinuni nażel li ma minn dawn l-affarijiet insibu fil-kamra tal-banju. Doxxa. Insibu doxxa fil-kamra tal-banju? Iva, id-doxxa titfa' l-ilma u bekk inkunu nistgħu ninħasslu sew. Sapuna. Insibu sapuna fil-kamra tal-banju? Iva. Is-sapuna tkun f'dejn is-sink u nużawha biex naħslu jdejna sew. Importanti li niftakru norku jdejna għal tul ta' ħin biżżejjed. Fil-kamra tal-banju nsibu wkoll xugaman. Dan nużaw biex nixxuttaw jdejna jew wara li ninħasslu. Il-mera tinsab ukoll fil-kamra tal-banju din hija importanti biex qudiema naħslu snijinna. Nippetnaw xarna u naraw li konna kollox post. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax sama ħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra